Il-Gazzetta Il-Furjana ppubblikat ktieb dwar l-Ark ta' San Publiju tal-Florjana bl-iskop ewlieni li jinġabru flus li jmorru għal fond biex dan il-patrimonju nazzjonali jimpena mill-ġdid fil-ġmil kollu li kellu fil-120 sena tal-eżistenza tiegħu. Net News ħal-kummenti ta' Freddy Tonna, wieħed mill-edituri ta' dan il-ktieb li spjeganna minn kien il-moħħ wara dan ix-xogħol. L-idea kienet ta' Charles Zammit Moore malli sar jaf bit-traċedja mill-ewwel kien qal nagħmlu ktieb biex infakru l-ark li kellna u mbagħad żviluppat biex mal-ark li kellna aħna biss hemm informazzjoni oħra wkoll fuq arki differenti kemm li eżistew għadhom jeżistu u hemm oħrajn ukoll ta' li huma tarif tal-aqta storika. Apparti informazzjoni dwar numru ta' arki oħra li kienu jintramaw u għadhom jintramaw f'pajjiżna, Tonna kellimna wkoll fuq x'informazzjoni wieħed se jsib la darba jakkwista dan il-ktieb. Dan wieħed mill-kontributuri tal-ktieb għamel riċerka wkoll fuq dawn l-affarijiet u mill-informazzjoni li ġabar, inklużi wkoll ir-ritratti li ħafna minnhom hemm uħud minnhom mhux ħafna minnhom, uħud minnhom qed jidhru għall-ewwel darba, ġabar it-tarif kollu li minu ta' dak il-pajjiż li jissemma l-ark tiegħu jinteressa iktar għax ikun jaf iktar xi ħaġa wkoll fuq il-patrimonju tagħhom li kellhom jew li għad għandhom. Il-ktieb l-Ark ġie deskritt bħala tifkira ta' dak kollu li jirrappreżenta l-patrimonju lokali mhux biss dak Furjanis, iżda wkoll patrimonju lokali li bi kburija qatt ta' Maltin u dilettanti tal-festi jgħossu b'qalbhom. Dan il-ktieb huwa aħna nistgħu nikklassifikawh bħala xi ħaġa ta' patrimonju nazzjonali. Il-festi huma apparti t-tradizzjonijiet huma patrimonjali. Kull ma fihom il-festi armar, tradizzjonijiet, ċerimonji huma kollha ta' valur kbir. L-Ark trionfali tal-festa ta' San Publiju fil-Florjana kien ingħata n-nar fis-sigħat bikrin tas-27 ta' April tal-2019 biex wieħed jakkwista dan il-ktieb għandu jżur il-Knisja Arċipretali ta' San Publiju fil-Florjana.